eżaminani u għalli hemm boċċa, għalli mhux ma nistgħux inħallu hemmhekk bħala boċċa ma tistax toqgħod hemmhekk, għalli ma nafx ngħidlek sewwa hekk ix kanċres jew le. Min hawn beda l-inkwieta l-anzjana li peress li ma kienx l-ewwel darba li sabet boċċa f'sidira ieħor, bdiet taħseb li din id-darba kellha l-kanċer. Kien għalhekk li fuq istruzzjonijiet tat-tabib miċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Florjana marret l-Isptar Mater Dei sabiex tingħata appuntament ma' konsulent mill-aktar fis possibbli. Mort reception u għamlet li appuntament għal 11-il xahar wara. Dan id-dewmien ħalla l-effett tiegħu fuq il-mara. U rranġajt li jimmur l-isptar privat. Għamlu li l-mammogram, għamlu li l-ultrasound u konfermaw li l-boċċa kienet hemmhekk u jeħtieġ li titneħħa. B'hekk l-anzjana ddeċidiet li tmur fi sptar privat, anke jekk dan kien ifisser li kellha tissellef il-flus. U l-professur għamil li l-appuntament vuderi għalli biex hekk għandix flus, għatlu flus m'għandix imma jkolli nissellifhom. U sellift il-flus biex għamilt l-operazzjoni privata. Fil-waqt li l-mara laħqet skopriet li għandha boċċa f'sidira u neħħieta b'operazzjoni, ir-riżultat tal-mammogram li għamlet fil-bidu ta' din is-sena f'Mater Dei għadu ma wasalx. Nikbim minn fil-għodissa fil-għaxija, inħoss sidri l-ħin kollu, niċċekkja sidri l-ħin kollu.